Lil daw kollha li qed jibatunna l-messaġġi, l-kummenti tagħkom aħna nieħdu pjaċir għax lilna żommuna ħajjin hawnhekk ukoll. Ġifieri, grazzi tal-li aħna qegħdin naslu ġo djarkom. Forsi qed tgħidu xi naqra kafè u għadkom kif kiltu min jaf, imma insomma. Kane u Shirley, grazzi tal-li qegħdin magħna intom ukoll, qed iwasslu ħafna messaġġi ħafna għarfien fuq lob responsabbli. Huwa suġġett vast, tista' tgħid li jekk naqbdu nitkellmu fuq u ma nieqfux, dejjem hemm xi tarf l-emmula. Għadkom kif redejtu l-kampanja tagħkom l-2018 għall-2019. U jiena saqsejt mistoqsija nerġa' nsaqsi. X'hemm differenti? Il-miri tagħkom qegħdin jintlaħqu, x'hemm illi forsi xi ħadd illi qed jibża issa illu mhuwiex se jibża illi jitkellem magħkom, mhuwiex se jiddeq iċempel 1037 kif ngħiduha. 1777 1777 huwa il-helpline għal lob responsabbli. Nfakru wkoll li jekk inti qed tiddejjaq iċ-ċempel jew qed tiddejjaq issaqsi mistoqsija, ma jimpurtax jekk inti tkellimt mal-mara mar-raġel tiegħek ma' xi ħadd membru tal-familja tiegħek ma' ħbieb tiegħek, dawn ukoll jistgħu iċemplu fuq dan in-numru 1777 u hemmhekk ikunu jistgħu jsaqsu ċertu mistoqsijiet kif jistgħu jgħinuk, kif jistgħu jaslu biex dan il-vizzju biex ma ngħidux il-problema tibda tiġi taħt kontroll. Kejn? Ekku, sawa tgħid Tizzjana il-lob responsabbli x'inhu. Jiena nħobb niddeskrivih meta iżżomm mal-linja tal-kontroll. Sew. Inti tilab b'mod rikreattiv ma fija assolutament xejn ħażin. Inti qed tieħu pjaċir tilab ma' sħabek, mal-membri tal-familja tiegħek u qed tużah bħala attività ta' rikreazzjoni u dejjem iżżomm mal-linja tal-kontroll. Il-problema tinħoloq meta persuna taqbeż dik il-linja tal-kontroll. Toħroġ flus aktar milli għandha f'buta u jibdew il-problemi. Vizzju iwassal għal ieħor, vizzijiet huma varji, nisimgħu ħafna stejjer permezz tal-call center tagħna 1777 li saħansitra persuni dejjem jilagħbu bit-tir li jerbħu u iġibu dak li tilfu. Ikun hemm min pereżempju xi każ, ma nidħlux daqshekk, però pereżempju jkollok budget għal mod tal-kelma u llum inqabeż ftit, darbor tgħid iva naqbżu naqra oħra. U mbagħad tibda bażikament tinduna li inti l-paga mhux isservi u forsi qed titlob il-manager tiegħek biex itik il-paga minn quddiem. Ekku, din hija problema reali, Fortunatament nisimgħu b'każijiet fejn persuni jaqgħu fil-vizzju tal-użura li hija pjaga soċjali oħra li nisimgħu stejjer kuljum. Inħeġġeġ lin-nies hemm barra min qiegħed jismana u min għaddej bil-problema tal-vizzju tal-lob mhux biss imma anke raba u persuni ta' madwaru biex iċemplu il-helpline, l-unika helpline ibbażat fuq il-problema tal-lob f'Malta 1777 għandna il-persuni imħarġa s-sena kollha ħajilqgħu l-istejjer tagħkom, ħajilqgħu it-telefonati tagħkom, dejjem nirrepeti m'hemmx mistħija, l-ewwel pass huwa l-aktar pass diffiċli. Ħanilqgħukom bidejna miftuħin, ħanejnukom fejn hemm bżonn nirreferukom ukoll għal terzi persuni li jistgħu jtukom aktar lajnuna. Qegħdin insaħħu l-istaff tagħna
biex dejjem nipprovdu aktar għajnuna. L-għajnuna qiegħda hemmhekk ċemplu inkella jekk tiddejqu iċ-ċemplu għandna s-servizz ukoll ta' chatline. Għandna il-website tagħna www.rgf.org.mt, bottom right corner hemm is-servizz ta' chatline fejn flok telefonata il-persuna tkun tista' tiċċettja bil-mobile tagħha bil-laptop tagħha ma' dawn il-persuni li aħna nħarġuhom biex jagħtu l-għajnuna. Dejna nitkellmu u semmejna ħafna l-tfal u l-edukazzjoni fl-iskejjel. X'aħna nagħmlu bħala kampanja biex nilħu iktar lill-adulti u dawk li vera għandhom il-problema, għandhom il-vizzju. X'aħna ntuhom lil daw in-nies? Ara, bħala aħna barra mill-kampanja edukattiva kif iddeskrivit tajjeb ħafna l-kollega tiegħi Shirley, nippruvaw ukoll noffru alternattiva għal vizzju tal-logħob. Nieħdu sem fl-organizzar ta' attivitajiet, pereżempju lejn l-aħħar ta' Awwissu ħadna sem fil-logħob għal kulħadd li tellet ir-Rabat, Malta, ħadna pjaċir immens, sibna feedback, dan kien logħob għaż-żgħażagħ u għat-tfal fejn aħna emminna għalhekk tħallna li permezz tal-attività fiżika inti qed iżżomm il-bogħod minn ċertu vizzijiet. Il-qudiem ħankunu qegħdin nieħdu sehem f'aktar attivitajiet fejn nippruvaw fis-soċjetà hemm barra noffru l-alternattiva għal vizzju mhux biss għal vizzju tal-logħob imma anke għal vizzijiet oħrajn. Forsi qed tinstema' naqra ibsa l-intervista tagħna, però għal min qiegħed jarana u naf li intom għandkom għal qalbkom dan ix-xogħol kieku ma tagħmluhx. So Shirley, pereżempju, mistoqsija ħankun naqra. Però xi tik sodisfazzjon li inti qed taħdem dan ix-xogħol? Mela, jiena nara sodisfazzjon meta mmur nagħmel daw il-preżentazzjonijiet fl-iskejjel li nara tfal ta' dik l-età li għadhom età żgħira u vulnerabbli li jistaqsu ċertu domandi fejn inti tarhom li vera din jieħdu interess. Xi kultant ma tistennix li se jistaqsu ċertu domandi. Apparti li jiena nitkellem mill-lat ta' ukoll, dejjem inħeġġiġhom li l-logħob huwa tajjeb li tilab, però għandna logħob li huwa ħafna iktar aħjar għal saħħitna. Biex dan il-logħob jillimitawh, jekk mhux se jagħmlu limitu fuqu, ħajkun hemm il-problemi aktar il-qoddim. Dik inħeġġeġ dejjem li jippruvaw jifhmuha. Proset, l-aħħar kumment kien min-naħa tiegħek? Dejjem inħeġġeġ lin-nies hemm barra, il-problema hija reali, nafu li teżisti din ir-realtà. Tiddejqu xejn, l-ewwel pass huwa l-aktar pass diffiċli, nafu, imma l-għajnuna qiegħda hemm. 1777 ċemplu, ikkuntattjawna u aħna ħantukom l-għajnuna kollha neċessarja. Proset, grazzi Kejn, grazzi lilek Sherin. Intom ukoll 1777 għal dawk kollha li jixtiequ qari saqsu mistoqsija. Jew għandhom xi dubju pereżempju fuqhom infushom għaliex le. Għalfejn jiena f'daqqa waħda qiegħda iktar attenta online jew forsi qed immur iktar nerħi iktar jinnaf flus minn idi fuq logħob. Hemm dan in-numru 1777 it-tim għax mhux Kejn u Sherin biss, hemm tim kbir illi lesti biex jidħlu għalikom u jgħinukom żgur. Ibqgħu magħna kalamita jkompli.